Il-kumpanija renomata Maple, sinonima mal-produzzjoni tal-ħobs f'pajjiżna, qed tiċċelebra l-125 anniversarju tagħha din is-sena. Din l-intrapriża familjari bdiet topra fis-sena 1900 u maż-żmien evolviet f'intrapriża moderna li tibbalanċja l-ħami tradizzjonali tal-ħobs lokali ma' prattiċi innovattivi. Fl-1965 il-familja De Bono ħadet il-kumpanija f'idejha mingħand il-familja Saliba u bdew joperaw minn forn żgħir bħall-qormi. Ftit sin wara De Bono bena fabbrika fiż-żona industrijali f'Tal-Ħandaq fejn għadhom joperaw sal-lum bħala kwartieri ġenerali tal-kumpanija. B'numru sostanzjali ta' ħwienet mifruxin madwar il-pajjiż tal-Maple illum saru sinonimi fejn joffri firxa wiesa ta' ħobs, kejkijiet u prodotti oħrajn għal xi okkażjoni speċjali. Kruto One User kwartieri f'Tal-Ħandaq biex segwi l-preparamenti għal dan l-anniversarju prestiġjuż fl-industrija lokali u tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-Maple Group, Sebastian De Bono. Fil-kummenti tiegħu sostna li importanti nibqgħu nożżu l-ħobża Maltija u li llum 125 sena wara qed jiċċelebrawha kemm huma bħala kumpanija kif ukoll il-furnara. Din il-ġimgħa ħankunu qegħdin nagħmlu din iċ-ċelebrazzjoni nar-raħat li ġej, ħajkonna festa tal-familja, ħaniftħu il-bibien tal-manifattura tagħna biex il-konsumatur kollu ċans jiġi jara minn fejn tibda il-proċess tal-ħobża sakemm tasal għandhom fid-djar. Sa dan it-tant, il-kumpanija wkoll se tkun qed tgħin waqt l-attività tal-ħadd fejn se jinġabru fondi favur kawża ġusta se jkunu qed jingħataw lil laqda mhux governattiva Action for Breast Cancer Foundation.